L-istatistika ma tista' qatt tagħti definizzjoni ta' x'inhu l-ġid komuni f'soċjetà. Għalhekk jgħid il-professur Kenneth Wayne l-istatistika m'għandix tkun użata biex iċċaħħad id-dritt tad-divorzju għaliex ċertu numru biss għandhom bżonnu. Jien nemmen illi f'demokraziji maturi il-minoranzi kollha għandhom jingħataw id-drittijiet ċivili illi jistħoqilhom. F'demokrazija m'għandux ikun hemm it-tiranija tal-maġġoranza fejn il-maġġoranza tindaħal u tiddetta kif tgħix minoranza. Għalhekk il-kwistjoni tad-divorzju m'għandix tkun kwistjoni partiġjana. Hija xi ħaġa li preferibilment fl-opinjoni tiegħi kellha tkun imresqa minn private member minflok tkun platform għal partit politiku u tiġi diskussa mingħajr tħil partiġan għal sempliċi raġuni li hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq il-ġid komuni u qegħdin nitkellmu fuq xi ħaġa fuq minoranzi. Allura importanti li ma nfixklux id-drittijiet tal-minoranzi mal-rieda jew xtaqbattajt mal-interessi tal-maġġoranza. Kenneth Wayne jgħid li apokrazija meta l-politiċi juru bis-simpatija s-sitwazzjoni li jkunu għaddejjin minna dawn il-persuni, iżda fl-istess waqt iċaħduhom il-mezzi biex jindirizzaw dawn il-problemi.